Millum bil-miżuri ġodda li ġew mħabbra tnejn li għadda, il-bars u l-każini jistgħu jservu xorb u ikel jekk il-klijenti jkunu bil-qiegħda mal-imwejjed. Ma dan l-istazzjon id-direttur fih dan l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu inkarigat mill-infurzar David Mifsud ikkjarifika li ħadd mill-klijenti tal-istabbilimenti ma jista' joqgħod bil-wieqfa. L-ikbar tibdil huwa li definittivament in-nies irridu jkunu bil-qiegħda fuq mejda u jridu jiġu servuti. Jiġifieri kull persuna li tidħol f'dawn l-istabbiliment, apparti ovvjament il-miżura li qabel ma tidħol fl-istabbiliment tilbes il-maskla sakemm tpoġġi bil-qiegħda, ma jistgħux imorru fuq il-bar u jordnaw jew joqogħdu bil-wieqfa fl-istabbiliment u jixorbu d-drinks tagħhom. L-importanti huwa li jpoġġu fuq mejda li mwejjed ikollhom id-distanzi jekk kif stabbiliti fl-istabbilimenti tal-ikel u kif ukoll irridu jiġu servuti fuq il-mejda. Is-Sur Mifsud semma wkoll li huwa aċċettabbli li l-bars iservu snacks jew platters, iżda importanti li l-klijenti ikunu bil-qiegħda ma' mejda. David Mifsud appella li l-klijenti li jekk jaraw xi stabbiliment mhux qed jimxi mal-miżuri jirrappurtaw hekk kif dawn apparti li qed jiksru l-liġijiet fl-istess ħin ikunu qed ipoġġu f'riskju saħħet il-poplu. Mhux biss li l-istabbilimenti josservaw il-protokolli li hemm u jkomplu josservawhom għax huma kundizzjoni tal-liċenzja tagħhom u jridu josservawhom għax hija parti mill-liġi tagħna, imma wkoll il-konsumatur. Nixtieq nappella wkoll il-konsumatur illi jekk imorru ġo postu jaraw li distanzi tal-imwejjed jew n-nies mhux qed jiġu maskli jew hemm xi nuqqasijiet oħra jirrapportawna. Mifsud hemm jgħid li lan tal-ispezzjonijiet li kienu qed jagħmlu u se jkomplu jagħmlu issa mhux biex iweħħlu multi iżda fl-istess ħin biex jedukaw lis-sidien u fl-interess tal-konsumatur. Aħna nieħdu gost dejjem ngħid immorru nsibu n-nies li qed josservaw, però ġieli nduru nsibu n-nies li mhux qed josservaw distanzi speċjalment u speċifikament tal-imwejjed jew kellha l-impjegati mhux qed jilbsu l-maskli waqt li qed iservu l-ikel ġieli sibnihom u multajna. Sissa kemm minna nduru bejn wieħed u ieħor għandna nieħdu azzjoni fuq bejn wieħed u 14 il-stabbiliment.